Atmosfera ħelwa misfa kif inti l-ewwel nied. Grazzi. Grazzi ġejt magħna għat-tieni sena konsekuttiva wkemm qaluli Kylie wek kamlet repertorju tajjeb u meta dnila tgħidx kemm ferħetek li ħadkun magħna waħna wkoll. Issa tax napprezza immens li ftakartu fija li tissapportjaw it-talent lokali, so napprezza ħafna. Minn qalbna. Nuħdu gost kemm nibdew naraw wkoll minn ġimgħa l-oħra, però wkoll għamilt kanzunetta li hija tas-sajfa li jedina. Smajnija, ma ktar ma nismaħ, ktar toġobni, jek, għanda dik iċertu. Eżat, jilu għal-darba li kon smajda, kontet, somma, bat ma ta' dejt nismaħ, ktar bi toġobni. Fil-fatta, unek berdu u mubejli għax pres li juma għana modelli, għallura kullħat staf kif. Immissa forsi mill-program li jmissbitċaw kullħat jaqbet għawġ, bil-mod, bil-mod l-affari, nuħduwa bil-mod. Mela, nixin ringrazzja ħafna l-Value Supermarkets, grazzja ħafna tmurru koll l-Owners Best, grazzja l-All Styles, grazzja l-Attardant Co. Bi-prodotti skipim kif ukoll Inekto, grazzi wkoll Classic Design Woodwork, grazzi wkoll Vasca Siemi Finishes, Carmelo Delija, grazzi wkoll lil Paul Target, ngazzaħ minn qalbi wkoll Assettana, grazzi wkoll DMC Bnieħ, grazzi l-Q Parts, Logo Graphics, Electral Fittings kollha, tad-dawl, Float Glass, Sign House, Pro Trade Malta, għas-siġijiet kollha tagħna, grazzi wkoll tmur lil Home Trends, Malti Packaging Limited, ringrazzi wkoll minn qalbi lit-tim kollu ta' Studio 7 illi nsibhom ukoll tajnuna kbira, Moħan semmilħadd imma mill-kbir saż-żgħir. Grazzi Studio 7 ta' kull ma tagħmlu magħna. Grazzi wkoll il Portugal Sondra Dry Cleaning u kif ukoll Atlas Insurance. Ħankom magħkom dal-waqt, għandna l-logħba The Box dal-waqt, rajna l-ewwel il-Gejtano, ma għandna wkoll lil Maxine u lil Ela żewġ taħwa. Maxine nafu għatkanta ma nkun nafu fejt li ma konniex nafu. Min hawn uftit ieħor dan huwa sibtek, titċalqux il-bqija għalluh f'idejja b'qawwek.